U ekku minn hawn ftit ieħor aħna kif tinnotaw fil-programm inġibu il-kulħadd imma ikun marbut dejjem kemm mal-mużika, arti, is-sfin, l-isport, is-sbuħija u propja għandna żewġ mistiedna għadhom żgħażagħ adolescenti illi wkoll għandhom xi rakkuntawna. U ekku nilqgħu lil Krista Sujak u lil Bradley Farrugia l-għodwa tajba kif intom. Alright, poġġu bil-qiegħda. Mela, jiena, meta nibda nara li kon nibda kultant, kemm nixtieq qodni żgħira, kemm nixtieq immur lura fi żmien. Kif intom l-ewwel ħaġa? Krista, rajt inti, inti dejjem b'xi sorpriża tissorprendini. Il-karriera tiegħek, hekk tibda ngħid dak li forsi hemm min jieħu fit-tul, inti dejjem toħroġ xi ħaġa oħra dejjem għaddejja, nsegwik ħafna anke fuq YouTube. Apparti l-ħalli rajtek Sanremo Junior ukoll, imma mbagħad kellek il-video mużikali, imma mbagħad ovvjament kont ġa ilek għaddejja taħdem fuq dan il-video. Ma tkellmu naqra fuq il-karriera tiegħek hekk. Kif tħares liha, kif jinexxielek tlaħħaq mal-istudju, iddoq il-pjanu, tikkomponi, tikteb il-kliem, tkanta. X'inhu s-sigrit tiegħek? Ifhimni. Dejjem naqsem il-ħin u biex issa għandi l-eżamijiet set nistudja lura għandi dak imma naqsam il-ħin, ġifieri pereżempju fil-għaxija nagħmel il-kant, nikkomponi bħalissa meta jkolli l-muża, meta jkolli aptit. Ekku. Allura intu Bradley kif iltqajtu eżatt? Sirtu tafu l-xulxin, apparti ovvjament hemm il-video, ġifieri inti student l-MCAST. Iva, student l-MCAST, sena d-dieħla jekk alla jrid nibda d-degree. Mużikament iltqajna ġiet tibgħat li u għalt li għandi idea ta' filmat li ħatoħroġ single ġdid u ma tixtieqx li jkun filmat relazzjonali fejn tideri biss il-kantanta u ġiet tkellimni biex noħolqu storja flimkien. Jina xaġa li anke meraviljajtni għet li apparti li jħriġ żewġ kanzunetti lirika, mużika u produzzjoni tiegħek stess ukoll madwar sentejn ilu bdejt kors tal-music production u għandek ukoll studju id-dar. Da, issib ħafna ħin inti. Meta nistgħu. Ġi kellek skop għalija tibda taħdem fil-produzzjoni biex anke tlestu video. Tidu tiddiskutu l-storyboard kif? Ekku. Kif irnexxilkom taslu? Da, bażikament, bdejna bl-istorja mill-lirika, jiena smajt il-lirika l-ewwel darba kelli l-lirika qudiemi u smajt il-mużika, u minn hemm bdejna noħolqu flimkien il-moodboard ta' x'nixtiequ li noħolqu minn dat tip tal-lirika ta' mużika, suspans li rridu noħolqu. U minn hemmhekk eventwalment wasalna f'punt fejn għandna storja qudiemna u issa wasalna l-punt fejn pjanaw ix-shots, il-post fejn ħankunu, n-nies li ħanġibu magħna u kif ħanoħolqu xejn l-artistics fiha dil-biċċa. Kellna storja preparaw ħafna anke x'ħadd ilbes fejn ħadd tmorru location, immaġina. Fissi kemm ħadilkom xogħol dan il-video? Nifilmjaw domna jisu xi ġurnata. Ma sakemm wasaltu hemmhekk biex imbagħad tgħidu isma' tlaqna mal-ewwel. Ġifieri meta inti ħatmur fuq il-post, tkun taf diġà se tagħmel, u mbagħad ix-xogħol jiġi f'idejk wara. Naħseb jiena bħala preparamenti ta' Eżatt, naħseb bħala preparamenti ta' storyboards u pjanar u scripting u hekk. Naħseb ħadli jekk taqidhom kollha flimkien madwar 3 ijiem, 4 ijiem full days u mbagħad kellna madwar ġurnata oħra 6 hours jisu ta' filming. Qabel it-telespettaturi ma jaraw il-video Help Her, x'tgħidilna dwar l-istorja ta' din il-kanzunetta? Mela hija dwar din it-tifla li jisija iżolata minn nies l-oħrajn u forsi kienet tiġi bullied fil-passat. U il-messaġġ huwa biex jekk inti taf xi ħadd li jew qed jiġi bullied jew huwa iżolat minn nies, tipprova tgħinu mhux dak li jkun tħallih hemmhekk u tibżali jekk tgħinu. Qed naraw flimkien għalikom mela naraw il-music video illi qed jiġi launch qed it-tnedija tiegħu propju illum f'dan il-programm. Aħna minn hawnhekk nawguralkom ovvjament kull suċċess
U nisperaw, jina ma tantx baqali bil-programmi, imma ovvjament support tal-familjari ta'kom, għaliex ovvjament dejjem ikun hemm minna fil-mama u l-papa u kol jgħinu ħafna vejnis. U ovvjament anke minnaħa tiegħek nawgura kull suċċess fil-studju. U allura nagħlqu din l-intervista tagħna ġifieri issa ħajoħroġ uffiċjalment fuq il-YouTube channel jistgħu kulħadd jara dan il-video sabiħ. Mela għalikom, sinjuri, raw dan il-music video Krista Sujak bil-kanzunetta Help Her. When the sun rises up in the morning, our world is still dark, and she tries to call for help, but her voice is locked inside. Yeah, she's feeling kinda lonely, but there's people everywhere, feeling like a silhouette in a never-ending nightmare. Help her feel something, help her see, help her realize what she could be. Help her feel something, help her see, help her realize what she could be. She's a girl with a dark past, and now she's trying to survive. And you have to help her out, watch her break down.